Profeti ta' tama ġdida. Mulej, ejna ħalli nkomplu il-missjoni ewlenija tiegħek li nagħlmu, niffurmaw, nedukaw, nigwidaw mingħajr ma naqgħu fir-rutina jew fil-kumdità, mingħajr ma nitilfu l-kuntatt ħaj ma' min jeħtieġna. Ejna nagħmlu dan kuljum b'mod frisk kif inhi l-kultura tal-qawmien. Ejna biex fuq kollox nifhmu u nħobbu lil dawk afdati f'idejna, minkejja d-differenza fl-età u fit-trobbija. Li ngħinuhom jitilgħu it-tela magħna, kull wieħed skont il-ħila, il-personalità, il-virtujiet, id-difetti u l-gosti tiegħu. Li ngħinuhom jażlu l-imħabba mill-lejra, il-ħbiberija mill-għeluq tal-egoiżmu, l-impenn mill-kumdità, it-tama mill-qtieħ il-qalb. Ejna biex il-koll nkunu ħabbara fidili, umli, tenaċi u effikaċi tal-messaġġ tal-Evanġelju tiegħek, li nkunu profeti ta' tama ġdida.